Nuqqas ta' konsultazzjoni waslet għal sfreġġju sħiħ fl-aħħar jiem f'Birkirkara kif kunsill immexxi mill-maġġoranza Laburista neħħa 30 post ta' parkeġġ fit-triq Tumas Fenek f'Birkirkara biex imbagħad f'anqas minn 24 siegħa kellu jerġa' jgħaddi linji sofor bil-qatran. Fiż-żona madwar il-Bażilika ta' Sant'Alena komplet tinħolo aktar konfużjoni kif l-erba' filgħodu kien hemm taħwit sħiħ anki meta rama il-monti ta' Birkirkara fejn anki kien hemm bżonn ukoll li jintervjenu l-pulizija. Din kompla jikkonferma kemm ma kienx hemm linji gwida ċari kemm il-Gvern kif ukoll mill-Kunsill Lokali ta' Birkirkara fejn naqsu milli jitkellmu ma' dawk kollha konċernati. Dan wassal għal numru ta' reperkussjonijiet u li kieku ma kienux il-Kunsilliera Nazzjonalista li tkellmu u qabżu għal residenti u l-bejjija kieku s-sitwazzjoni baqgħet aktar u aktar fi stat prekarju. Ir-residenti u l-bejjija tal-Monti qed jappellaw biex fil-kwistjonijiet bħal dawn jirrenja sens komun u resident Karkaris ikun imħares, xi ħaġa li l-Partit Nazzjonalista f'Birkirkara qatt ma naqas milli jagħmel.